Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Wara s-suċċess tal-proġett pilota li sar b'kollaborazzjoni bejn Ġemma u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Bankiera l-MBA li bih ngħata taħriġ dwar l-itterizmu finanzjarju fil-Kunsill Lokali ta' Raħa Ġdid, qed jerġa' jingħata taħriġ din id-darba b'kollaborazzjoni mal-Aqda Pensjonanti tal-General Workers Union. Permezz tal-proġett pilota, tim organizzattiv responsabbli minn dan it-taħriġ ġabar analiżi tal-isfidi li jiffaċċjaw l-anzjani fejn tidħol it-teknoloġija diġitali u ħejja taħriġ li jista' jgħin biex inaqqas id-diffikultajiet li jinħolqu minħabba nuqqas tarfien diġitali. It-taħriġ se jkun maqsum f'żewġ partijiet, għarfien dwar il-flus u taħriġ dwar kif isiru tranzazzjonijiet bankarji online ma' 3 banek ewlenin. Id-diversi suġġetti li se jkopri dan it-taħriġ jinkludu frodi u erq li maniġġjar u tfaddil tal-flus fuq bażi regolari, tipi differenti ta' kards bankarji, benefiċċji soċjali għal pensjonanti u oħrajn. Joe Sapiano li huwa l-Aġent Segretarju tal-Aqda Pensjonanti tal-General Workers Union tkellem dwar lan wara dawn is-sessjonijiet. Ħassejna illi hemm bżonn illi l-membri tagħna ntuhom aktar tarif għas-sistemi moderni biex ikun iktar faċli għalihom u nagħmluhom il-ħajja tagħhom iktar aħjar. Dawn is-sessjonijiet bdew fl-ewwel ta' Marzu tal-2023 u se jibqgħu jsiru fil-binja tal-General Workers Union il-Belt matul ix-xhur ta' Marzu u April.